Wara li l-Parlament Malti biqbil unanimu iktar kmieni din is-sena ratifika konvenzjoni dwar il-wirt intanġibbli, issa pajjiżna għandu bord ġdid li se jilqa' suġġerimenti tal-poplu u jistudja liema wirt Malti ta' dan it-tip għandu jiġi ppreżentat lill-UNESCO biex jingħata protezzjoni. Wirt intanġibbli ta' pajjiż huwa wirt li jifforma parti mill-kultura u s-soċjetà illi wieħed jgħix u jesperjenzah iżda ma jidirx bħal fil-forma ta' monumenti jew binjiet. Għal-UNESCO, il-wirt intanġibbli jinqasam f'5 dominji, l-espressjoni u l-kelma mitkellma u allura fost l-oħrajn il-lingwa Maltija u kliem li qed jintilef, l-arti performattiva bħal lana u prattiċi tas-soċjetà bħal huma ritwali fosthom il-qasrija f'ħoġor it-tieqa li fil-passat kienet tfisser li fid-dar kien hemm tfajla lesta għaż-żwieġ. Hemm ukoll id-dominju tan-natura u l-univers u allura prattiċi li fost l-oħrajn jużaw il-bdiewa biex jarfu meta għandhom jiżraw il-prodotti u wkoll id-dominju tas-snajja u l-ħiliet artiġjanali. Dwar l-applikazzjoni ta' Malta rikonoxximent u protezzjoni tal-wirt intanġibbli Malti, tkellimna ma' Mario Azzopardi, direttur tal-Kultura, li appella biex is-sottomissjonijiet isiru mill-laqdiet mhux governattivi lokali u l-pubbliku. L-appell tiegħi huwa li f'din l-inizjattiva huma l-NGOs, huma l-komunitajiet u l-individwi ma jista' jkun bħala parti minn komunità il għaliex bekk qegħdin nuru illi din xi ħaġa li qegħdin nitolbu li jkun hemm il-ħarsien tagħha ġejja minant il-poplu. Hija importanti ħafna. L-UNESCO tisħaq ħafna jekk jew kellek tidħol fil-website u tara ħadd ieħor li huma l-attivitajiet li ġew rikonoxxuti tarhom kollha ġejjin minant in-nies. Din hija l-iktar ħaġa li nixtieq nisħaq fuqha. Pajjiżna mistenni jressaq l-ewwel sottomissjoni f'Marzu tas-sena d-dieħla. Wara li jkun konkluż il-proċess ta' sottomissjonijiet mill-pubbliku, isir l-istudju neċessarju biex jintgħażel li mwirt intanġibbli għandu jiġi propost lill-UNESCO u titħejja l-applikazzjoni.